tisma' talba tiegħi, għatini widen li tolbok bil-ħnina. Ġibni minħabba l-fedeltà u l-ġustizzja tiegħek. Għallimni nagħmel ir-rieda tiegħek għax inta Alla tiegħek. U fik in-nittama, għax inti l-ken tiegħek. U ruħi bilaċ għalik. Tikkondannax mulej għax ebda bniedem hu ġust quddiemek. Għax l-għadu għamel għalija tefani taħt riġlek. Fidlhom xeħedni namar bħal min imut għal dejjem. Ruħi tinfena minn ġewwa, qalbi titnieħed ġewwa fija. Għallimni nagħmel ir-rieda tiegħek għax inta Alla tiegħek. U fik in-nittama, għax inti l-ken tiegħek. U ruħi bilaċ għalik. Jien Sister Teresa nilqak għal programm ieħor Tħallux qalbkom titħawwad il-paċi miegħek. Insejħu Trinità Qaddisa fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Ekku l-aħħar darba semmija wetkom li fil-programm tagħna illum inkomplu dwar il-personaġġ bibliku Samuel. Rajna l-aħħar darba li dan Samuel ta' kontribut ferm importanti lis-soċjetà permezz tal-ħajja qaddisa maquda mal-mulej. Jaqdi lil-mulej u għedna li maħalla ebda kelma li qallu il-mulej tmur fix-xejn. Imma kien jagħmel attenzjoni kbira għal din il-kelma, ħallija tinżel f'qalbu u jgħixha fil-prattika. Kemm għandna bżonn ġvera li nagħmlu hekk aħna wkoll. Hekk huwa personaġġ li jitina ħafna x'naħsbu ġveru fuq nfusna. Fil-programm tal-lum ekku jiena nixtieq nagħmel enfasi kbira u naraw x'tallimna s-sejħa ta' Samuel li nsibuha fil-ktieb tiegħu kapitlu 3. Ekku hija importanti din. Għaliex? Għaliex tfisser il-modija għal Samuel minn reliġjon li tawilu, ġifieri li trabba fiha, għal reliġjon li esperimenta hu. Aħna ħafna drabi din is-silta tas-sejħa ta' Samuel narawha bissek bħala il-vokazzjoni tiegħu, però għandha kuntest ħafna iktar importanti. Għax hija l-passaġġ bejn ir-reliġjon li huwa kien irċieva għal reliġjon li huwa esperimenta. Jeħtieġ li aħna wkoll semmija bħal Samuel namlu din il-qabża, iġifieri mir-reliġjon li tlajna fija li tawilna l-ġenituri tagħna ngħaddu għar-reliġjon li nesperimentawa aħna. U din hija importanti għaliex? Għax aħna nemmnu u ngħixu r-reliġjon għax imdorrijin hekk, għaliex ġejna edukati hekk, mhux għax għażilna aħna. Imma nimxu fuq l-enerġija u l-ambjent tal-familja tagħna. Qatt ma għamilna għażla personali fuq Ġesu Kristu, sempliċement sibna ruħna dejjem imġerrijin mill-kurrent. Ħafna minna sfortunatament nistriħu dejjem fuq dak li tallimna, fuq dak li smajna fir-reliġjon u billi aħna l-insara li smajna iktar u tallimna iktar, allura aħna naħsbu li għandna iktar fidi. Hija problema enormi li teżisti fostna li billi nafu nitkellmu iktar fuq Alla, allura naħsbu li għandna iktar esperjenza ta' Alla, mentri huma żewġ affarijiet differenti, ferm differenti. Jiena pereżempju nista' nkellimkom ħafna fuq Alla u ma nkunx naf lil Alla personalment. Naf nitkellem fuqu imma ma nafx min hu personalment. Għalhekk huwa importanti li ngħaddu mill-fidi li smajna, fidi li tallimna, għal fidi li rajna, fidi li missejna bidejna xi ħaġa li jien għamilt esperjenza tagħha. Din il-fidi. Dak li jgħid Ġobb hux veru, wara li jagħmel esperjenza tal-uġieħ jgħid, qabel kont nemmen fih, jiġifieri fil-mulej, għax kont smajt fuqu, u issa emmint fih għax rajtu, għax ħassejtu. Għax l-uġieħ jgħidilna bħalma spjegajtilkom ħafna drabi huwa l-post privileġġjat fejn tista' tiltaqa' ma' Alla, fejn tista' tesperimenta lil Alla.
Tajjeb, ek li inti li qed tisma' tistaqsi, jien esperimentajtu lil mulej jew sempliċement naf fuqu. Xi frott qed nagħti jien biex nuri li esperimentajt lil mulej anki fiċ-ċirkostanzi qarsa li forsi tinsab fihom issa. Eżis semmija, din hija l-esperjenza li jagħmel Samuel. Kullum però jien nixtieq nieqaf fuq punt ieħor li importanti li nsiru nafuh dwar Samuel. F'kapitlu 7 versi 2-6 Samuel jiġi ippreżentat bħala il-bniedem li jfittex il-għaqda fost il-poplu tiegħu. Dan Samuel għamel 20 sena jgħidilna jaħdem u jistinka ħalli jressaq il-poplu lejn il-mulej. L-iskop tiegħu però kien għax hu kontinwament kien jaħseb u jgħid jekk jiena jirnexxieli nressaq lil dan il-poplu lejn il-mulej, allura nkun qed ngħaqqad u nressaq lil dan il-poplu wkoll lejn xulxin. Iva, iktar ma tressaq lin-nies lejn il-fus, lejn il-mulej, iktar tkun tista' hekk tressaqhom lejn xulxin. Ekku dan il-poplu fi żmien Samuel kien għadda 20 sena minn l-arka ta' Alla ta' Iżrael kienet waqfet f'Kirjat. Din l-arka għalihom kienet tfisser il-preżenza ta' U id-dar kollha ta' Iżrael kbew imħabba dan u daru lejn il-mulej. U Samuel kellem lid-dar ta' Iżrael u qallhom hekk: Ara, jekk intom poplu terġgħu lura b'qalbkom kollha ant il-mulej u tneħħu minn nofskom l-allat barranin, kien iħeġġiġhom Samuel ħalli jorbtu qalbhom u jaqdu biss lill-mulej. Afdaw fih kien iħeġġiġhom għax hu mimli mħabba, għax hu kontinwament itenni ġewwa qalbna u jgħidilna tħallux qalbkom titħawwat, jiena magħkom. U biss kompla jgħidilhom għandu il-kapaċità jeħliskom minn idejn il-Filistin. L-Iżraelin bdew warbu minn nofshom lill-allat u bdew jaqdu lil-mulej waħdu. Samuel qalilhom ħajinġabar Iżrael kollu f'Misfa biex jien nitlob lill-mulej għalikom. U huma ntaqgħu f'Misfa, imlew l-ilma u sawbuh quddiem il-mulej. Dakinhar samu u qalu din ibna quddiem il-mulej. U hawn f'Misfa Samuel sar imħallef fuq Iżrael. Eżis semmija, inħoss li għalija u anki għalik u ta' importanza u ta' talima kbira li dan Samuel propju jider bħala dak li jirnexxielu iġib l-għaqda fost it-trubijiet t'Iżrael. Nies li jissuspettaw ħafna minn xulxin, nies ħafna mifrudin minn xulxin u wara 20 sena xogħol irnexxielu irressaqhom propju lejn il-mulej u hekk ġab il-għaqda. Għax min ikun viċin il-mulej, ikun viċin l-oħrajn ukoll. Dan qed ngħidu għaliex? Għaliex eżis semmija aħna l-bnedmin li qed ngħixu f'komunità żgħira fil-familja tagħna, f'komunità ikbar fil-pajjiż fejn ngħixu mal-oħrajn, komunità parrokjali, komunità ekku bħalma tafu hija magħmula minn nies li qegħdin ħdejn xulxin. Però ħdejn xulxin aħna mhux fiżikament bħalma qegħdin fejna fina fl-ixken tal-Pepsi Cola ġewwa kaxxa. Imma qegħdin ħdejn xulxin fejn għandek kull tip ta' bnedmin. Dak li huwa importanti hu li tifhem xi ħaġa sempliċi. La darba aħna bnedmin b'karattri differenti, allura bil-fors se naħbtu ma' xulxin għax il-komunità Kristjana hija magħmula minn nies feruti u minn nies midimba. U għalhekk m'għandniex għalfejn niskantaw li aħna ħafna drabi inweġġaw lil xulxin, niskantaw meta ma nweġġawx lil xulxin. L-ewwel nett għax hemm ħafna feriti ġewwa fina, hemm ħafna materja ta' dwejja, ta' biki, ta' ejra ħirġa mill-qalb tagħna. Hemm midnub ukoll, hemm l-egoiżmu li awtomatikament jinniġbet lejja mhix xi ħaġa straordinarja ta' din tinsab ġo fina, odu attenti eżis semmija mill-idea ta' familja jew komunità perfezzjonista. Ma jistax ikun hemm grupp ta' nies perfetti li suppost jinħabbu fejn suppost kulħadd imur tajjeb. Din hija redikola, bla sens u anti-evanġelika.
il-komunità parrokjali, komunità reliġjuża u l-familja, etc. kif kellu f'moħħu Ġesu Kristu, għad ma kienet hekk, ġifieri ta' nies li suppost jinħabbu u li suppost kollox imur tajjeb dejjem. Għad ma kien dan il-kunċett ta' Ġesu Kristu, ħarsu lejn l-ewwel komunità li kellu miegħu. Ġesu Kristu fehem xi ħaġa sempliċi li il-bniedem jibqa' dejjem midneb u jibqa' dejjem ferut u allura hija familja, hija komunità magħmula minn nies li jeħtieġu però importanti din li se ngħid, jitalmu jaħfru lil xulxin il-ħin kollu. Il-maħfra ġifieri mhijiex xi ħaġa rari fil-familja, fil-komunità parrokjali, fuq il-postijiet tax-xogħol, mhix xi ħaġa hekk li tiġri kombinazzjoni. Imma l-maħfra hija l-ġebla tax-xewka, hija l-qalba tal-komunità Kristjana fejn inti tgħix. Ħafna drabi sfortunatament aħna ma nitolbux maħfra lil xulxin, naf x'in ngħid u x'jiġri. Jiġri li jidnub inħalluh moħbi u għax inħalluh moħbi iweġġa ħafna iktar. Eżempju, jiena għamiltlek xi ħaġa, inti għamiltli xi ħaġa u jien biex ma naqlax inkwiet għal paċi bidwin inverted commas, għax dik mi paċi xejn, ngħid ħanalaq ħalqi. Però belli jibqa' dan il-grad ċofija għax jiena xorta qiegħda hekk għandi dik il-weġa, ma ngħidlekx biex inżomm il-paċi nerġa' ngħid inverted commas, billi tibqa' dik lajma jien ninduna li inti għandek xi ħaġa kontra tiegħi, imma ma nkunx naf x'inhi sew. U anki jekk jien niġi ngħidlek, imma jien għamiltlek xi ħaġa, inti twieġeb le ma għamiltli xejn ta' jien għandi biss suġġeħ ta' ras. Però ekku, dnub moħbi, weġa moħbija tagħmel ħsara immensa semmija. Għax meta l-ħażin jibqa' fl-oskurità, meta l-ħażin jibqa' fl-inkonxju, il-ħażin li jippreferi dejjem jibqa' hemmhekk moħbi fid-dlam tal-oskurità, jibża għad-dawl tal-konfront, jibża għad-dawl li jiġi magħruf. Naturalment x'jiġri? Jiġri li ovvjament ikisser iktar il-dawk ta' madwaru. Ħafna familji, ħafna parroċċi tagħna huma mkissrin propju minħabba dan il-fatt li aħna ħbejna l-affarijiet minn flok ma kxifnihom, minn flok ma ħadna it-triq tal-maħfra. Eżis semmija, għaliex huwa tqil taħfer? Interessanti, għaliex huwa tqil taħfer? Darba kont flaqa hekk dwar il-maħfra u d-diskussjoni li qamet kienet tal-għaġeb. Il-mistoqsijiet li saru kienu jimpressjonawk, kollha kienu ċċentrati. Imma kif tista' taħfer u tinsa jekk xi ħadd tagħmillek azzjoni ħażina? U jien bdejt nipprova nispjega xi ħaġa sempliċi ħafna. Qedtilhom tinsa xi tfisser. Għax aħna ħafna drabi ngħidu ħafna ħmerijiet. Tinsa ma jfissirx ġifieri li tħassar mill-memorja, speċjalment meta tkun xi ħaġa serja. Ma nistax inħassar mill-memorja jien. Imma tinsa fis-sens li dik l-azzjoni li għamlitlek il-persuna l-oħra ma tibqax tinfluwenza l-imġiba tiegħek. Dak ifisser tinsa. Alla jista' jagħtik ir-rigal li inti tinsa, ma xi wħud marel għandhom memorja ta' il-junfant jibqgħu jiftakru affarijiet ta' snin ilu. Jitolbu lill-Alla ħalli jtina memorja ta' nemla, ħalli ninsew malajr meta jkollna xi ngħidu. Għax jekk inti tinsa tkun verament persuna aqlija u ta' min ifaħrek. Eżis semmija, mela tinsa jfisser li taf li l-persuna l-oħra veru weġġatek. U issa la weġġatni jiena normalment xiġrili. Nirtira minna, nagħmel il-geddum. Jekk titlobni xi ħaġa, insiba bitqila biex intijiela. Issa attenti, taħfer tfisser li l-azzjoni li għamlitli ma tinfluwenza għax l-imġiba tiegħi leha, dak ifisser tinsa. Jekk jiena qabel kont insellifha ktieb, insellifula l-istess. Jekk kont iwassli l-atfal, inwassalhom l-istess. Ma nafx jekk fimtunix, forsi tqila, imma hija sempliċi, hija bażika din. Mhux tinsa fis-sens li ma tibqax tiftakar. Lilna semmija li tkidna hi li mhux faċli dan li qed jingħad.
għaliex huwa tqil ferm li taħfer. Però jien se nsemmi 4 raġunijiet li jekk insegbuhom iwassluna biex faċilment nofru il-maħfra lil min weġġana. Ekku però qabel semmija nixtieq li nisimgħu silta mużikali li l-kliem tagħha idaħlek faċilment f'intimità ma' dan Alla mħabba. Jekk nigranfaw miegħu minna ma joħroġ jekk mhux paċi u maħfra. Nisimgħuha. He knows my name. I have a maker. He formed my heart before even time began. My life was in His hand. He knows my name. Eżis semmija, l-ewwel raġuni importanti din isimgħuha. Biex taħfer trid tkun doqt il-maħfra. Ħafna minna sfortunatament qatt ma daqgħu l-maħfra. Għaliex? Għax biex idduq il-maħfra trid tkun araft li dnibt. Trid tkun ħassejt l-uġieħ ta' dnub tiegħek, l-uġieħ tal-iżbal tiegħek. Trid tkun araft li missierek li hu fis-smewwiet lilek pattijilek bit-tajjeb. Dawn huma kondizzjonijiet li jekk issegwihom jgħinuk toffri il-maħfra malajr. Li tkun araft li ġejt maħfura, tkun araft id-dnub u ħassejt l-uġieħ tal-iżbal tiegħek. Din hija fundamentali. Il-konsegwenzi ta' dnub li aħna wettaqna mhix ċajta ta' u li taraf li missierek pattijilek bit-tajjeb. Aħna bħalma tafu eżis semmija, aħna mazza fil-maħfra. Aħna qegħdin ngħixu f'ambjent ta' maħfra. Il-missier il-ħin kollu jaħfrinna. Aħna ġejna maġunin fil-maħfra. Imma ħafna drabi aħna ma nindunawx. X'inhi l-problema ta' dak il-qaddej, ta' dak li ħafirlu ħafna u hu ma ridx jaħfer ftit lil sieħbu? Għaliex? Għax dak ma rrealizzax li ġie maħfur. U jista' jiġri li jiena ġejt maħfura 1,000,000 darba u ma narrealizzax li ġejt maħfura dawn 1,000,000 darba. Għaliex? Għaliex għandi forsi r-raġġiera ta' fuq rasi stretta wisq. Dik il-problema. Hekk dejjem naħseb li jien qaddisa, jien ma mill xejn ħażin. Jeħtieġ nirrealizzaw kemm aħna l-bogħod mill-mulej u nifmu li kull dnub żgħir jew kbir huwa ingratitudni lejn dan il-mulej mimli mħabba. It-tieni raġuni hija x'ħafna drabi hemm ħafna vjolenza f'qalbna.
ġewwa fina hemm istint ta' aggressività impressjonanti, ta' ġlied. Aħna maħniex ħelwin daqskemm nidru. Anki jekk hemm dibissim, imma malli tmissna tafu kif noqomsu l-kollha kemm aħna, Odu attenti, għax hemm 3 persuni fina biex ngħidlek. Hemm miljien li nixtieq inkun, hemm miljien li jarawni l-oħrajn, hemm miljien li jien tassew. Huma 3 persuni li huma għal kollox differenti. U aħna l-ħin kollu nitqabdu bejn dawn it-3 personalitajiet. Dak li jiena fir-realtà li ftit huma dawk in-nies li jafu lilhom infushom, dawk li jaħsbu l-oħrajn minn jiena u dak li nixtieq inkun. Ħafna drabi aħna ngħixu fiż-żewġ solari l-oħra. Rari aħna nidħlu biex niltaqgħu ma' nfusna hekk kif aħna tassew. Ħafna drabi ngħix jiena dak li jarawni u jixtiequni l-oħrajn. Xi minn daqqiet ngħix dak li nixtieq inkun u nispiċċa naturalment imkisra. Rari ngħid ħanejx dak li jien u dak li jiena tassew. Jeħtieġ ninduna hi li fija hemm ħafna vjolenza, hemm ħafna aggressività, hemm ħafna rabja. Għalhekk insiba diffiċli biex naħfer. Taħfer tfisser iċċedi li hija il-maqlub tal-vjolenza. It-tielet raġuni għaliex insiba bitqila biex naħfer hija għax biex taħfer tfisser tagħmel lilek innifsek vulnerabbli. Din hija importanti ħafna. Tqiegħed lilek innifsek fidejn dawk li weġġawk jiġifieri. Din interessanti. Għax hemm xi ħaġa ġo fina li trid tikkontrolla u tinfluwenza lill-oħrajn. Kollha kemm aħna, irridu immexxu aħna. Taħfer tfisser eżis semja tqiegħed lilek innifsek fidejn l-ieħor, l-oħra li weġġatek. U din hija xi ħaġa li lilna twerwirna. Iva, meta titlob maħfra, int qiegħed lilek innifsek fidejn ħaddieħor. U ma nibżawx nagħmluha din, il-mulejtina lajnuna, għax l-ieħor jista' jabbuża bil-maħfra li qed tagħtih. Ma tibqax int in kontroll tas-sitwazzjoni. U għalhekk inti ma tridx tibża u siba daqshekk bitqila. Aħna ħafna drabi nieħdu l-atteġġjament oppostu ġveru. Niġġustifikaw saħansitra r-raġuni tagħna billi ngħidu le ħanżomm miebes ħadd itgħallem għax inkella din qatt mhux se titgħallem ħalli darb'oħra ma tagħmilniex għax inkella tagħmilni tapit. Araw daqsxejn il-mod kif tirraġuna d-dinja u l-mod kif jirraġuna Ġesu Kristu. Kristu jgħidlek kun tapit u aħna ngħidu għalax nagħmel ma nkunx tapit. Anzi tkun xnaġa kun lupu tgħidlek id-dinja. U Ġesu Kristu jgħidlek kun naġa, iġbaħ lili. Ir-raba raġuni eżis semja għaliex aħna insibuha bitqila biex naħfru, anki din hija importanti, ħalli aħna nifmu xi ftit lilna nfusna u ma niskantawx anki bina nfusna. Hija għaliex tiddejjaq titlef wiċċek. Ma li titlob maħfra xi ftit jew wisq titlef wiċċek hu. Skużani għaliex baċċi ngħidu. Kemm tinkwieta jekk xi ħadd jgħid gidba fuqek. Imexxija pereżempju li jintażżina li inti tpaċpaċ, tafu kif tiġri l-kelma u kulħadd isir jaf fuqha. Issa x'jiġrilek inti? Billi l-istima tiegħek innifsek tiġi minsusa u du attenti għal dan. Billi l-istima tiegħek innifsek tisriq fuq x'jaħsbu l-oħrajn fuqek, allura inti ssib ruħek imweġġa immens. Għax tibża li din il-gidba ħadbiddel l-opinjoni li l-oħrajn għandhom fuqek. Inti tħossok imfarka. ċoħe, aħna niddependu wies fuq l-immaġni soċjali tal-oħrajn u x'jaħsbu l-oħrajn fuqna. U allura jekk l-oħrajn immissulna din iġbija soċjali, aħna nitkissru. Maħniex liberi ma' nfusna. Għax minnu liberu miegħu innifsu ma jsibix bitqila biex jaċċetta
gidba fuqu, ma jsibix bitqila biex jaħfer assolutament, ma jsibix bitqila sabiex jitlob maħfra. Il-bniedem li ju viċin u jħobb l-Alla jista' jċedi kollox, anke l-istima tiegħu. L-importanti għalih hija ħaġa waħda, x'jaħseb minnu Alla. Imma aħna ma nirraġunawx hekk, aħna nirraġunaw li huwa importanti x'jaħsbu n-nies fuqi. Għaliex? Għax ana niddependi u ngħix minn x'jaħsbu l-oħrajn fuqi. Għandi bżonn l-oksiġin tal-oħrajn, imma għaliex? Għax m'għandix l-oksiġin ta' Alla. Kieku għandi l-oksiġin ta' Alla, jien ma jimpurtanix minn x'jaħsbu l-oħrajn. Eżis semmija, kif se nasal biex naħfer jien? Fil-qosor ngħidlek, l-ewwel net trid taħfer malajr. Aktar ma ttawwa l-iktarar, mingħajr ma toqgħod tistenna li ieħor irid jumilja ruħu quddiemek. Mhux hu beda? Ħajjiġi hu le, iċ-ċara jgħidlek San Pietru qabel ma x-xemx tinżel. Eħlisa malajr għax iktar ma jgħaddi żmien iktar diffiċli. U taħfer malajr u bis-serjetà ovvjament. Ġifieri mingħajr ma żommilu fil-komma. F'da sens tinsa. Tinsa fis-sens li mhux iżommilu fil-komma, jien naħfillek mela lemma ara jfettillek, tinsa li jiena darba ħfirtlek, Le, il-maħfra tagħna trid tmur il-hemm mill-ħtija. Għax jiġifieri taħfer? Taħfer tfisser tibgħat lil ieħor messaġġ ta' stima u fiduċja. Taħfer ma tfissirx tgħid il-ħsara li għamlitlek dik ma għamlitilek, x'jekk għamlitha. Imma tfisser li jint qed tgħidilha li taraf li hija ikbar minn dak il-fatt ta' ħsara li għamlet. Naħfillek għaliex inti għalija ikbar u iktar importanti minn dak li għamiltli. Taraf li Alla jinsab fiha. Naturalment, int meta taħfer tħoss paċi u tranquillità interna fil-mulej li ma tistax tesprimija. Se nispiċċa semmija billi ntikom 3 pariri sempliċi. L-ewwel net, evita li titkellem fuq oħtok meta hija ma tkunx hemm. Kemm hija importanti din, veru? Għaliex inti għalfejn titkellem fuq oħtok meta hija ma tkunx preżenti. U evita it-sekzik jagħmel ħafna ħsara. Il-karità semmija tostor. Il-karità jekk rajt xi ħaġa żomma inti, m'hemmx għalfejn tmur tgħidha lil kull min tara. Għax imbagħad semmija tkun tassew diffiċli biex tiġbor u tirranġa l-ħsara li tkun għamilt. Nitolbu l-mulej biex jgħinna ħalli dunub nostruh, mhux nikxfuh. Din hija l-karità. L-aħħar ħaġa, u jekk tagħmlu hekk ma tiżbaljaw qatt. Skużaw dejjem. Anki jekk jiġu jgħidulkom xi ħaġa fuq xi ħadd, skuża, u dik għamlet hekk għax bħalissa mhix f'sikkitha, jew dik għax ma raqditx. Hekk tolbu ilu dil-grazzja lil mulej li jtikom il-kapaċità li tiskużaw li hija l-oppost tal-ġudizzju. L-iskuża hija marbuta immens mal-maħfra. Nitolbu wkoll l-erf qaddis tal-mulej ħalli jarrafna dnubit tagħna għax dan jagħmilha iżjed faċli li tiskuża xtejt jien min jien wara kollox, jiena mien aħjar minn ħadd. Jalla l-mulej u Samuel, il-personaġġ bibliku li rriflettejna fuqu, jurihulkom dan għax m'għandkomx idea kemm tgħixu ħajja ħafna iktar libera, ħajja ħafna iktar sabiħa. Huwa dan li jiġi bil-għaqda u ġveru li fuqu Samuel huwa xhieda ekku kif rajna dam 20 sena jaħdem biex iġib il-għaqda inkunu nixbħuh. Ekku jiena sakemm nerġa' nintaqa' magħkom, insellem lilek li segwejt dan il-programm. Jisma' talba tiegħek.